Fl-ħar erba snin il-Kunsil Lokali ta' Siġġew jħadem biex wetta u investiment fl-infrastruttura tal-istess lokalità. F'kumenti li tatna s-sindku għal-essi b'sajla zamit għal-tinna li san investiment minn fondi tal-Kunsil biex jinata uġdijt fi triq il-mitna, triq il-newba u triq id-dejqa. F'jannar ta' s-sena l oħra il-Kunsil applika għal-fondi lokali ta' investiment fit rurali biex jinata uġdijt il parti ta' triq neri Vassallo li kienet fi stat ħazin u beda il-mataxita. Il-Kunsil għamelu kull talba biex ma xolijiet fi triq Nerik Vassallo l-autorità ta' trasport wettaq ix-xolijiet meħtieġa biex tinfetaħ triq San George Preka tal-investiment saru kol madwar sena ilu. Investimenti iħor u li se jkunem fit triq Nikola Tsoppardi, fit triq ta' Brandin inklus investiment fil-bankina ta' din triq u triq ta' Kallotzu. Il-Kunsil Lokali għamil talba u l-autorita' ta' trasport ta' xolijiet diversi oħra foston fit triq uċkora. fl ħarjem il-Kunsil Lokali ġinformat li ġew approvati il-fondi għal din triq. Min barra li ħadem għal tal-investiment fi triq uċkora l-kunsil lokali kien u kol talba bis san investiment mill autorità ta' trasport sabiex it-tella ħajt t periklu u san investiment fi sqa id-debiet. Saru kol investiment fi triq burit tok li t-wassal għal-kappella storika taħal xluq jina ta' kol li l-triq uċt kosta. Dawn saru b'investiment ta' madwar 250.000 euro kofinanzjati mill unjoni Ewropeja u l-kunsil lokali. Fl-ħarxur u kol sar investiment fi triq san mill autorità Sport u l-Unjoni Ewropea? S dan it-tant se jibdew ix-xogħlijiet mill-proġett tal-istess Unjoni. F'post fuq Facebook intant is-sindku spjegat il-Kunsill Lokali għaddej bil-proċess biex jiġġudika tender għal xogħlijiet fit toru u bankini sabiex fix li -e ġejjin jibdew xogħlijiet fuq bankini f'toroq residenzjali, inkluż il-bankini fit-triq il-kbira. B'risposta tal post li ġew ċirkolati fuq Facebook mill-Kunsilliera Laburista fuq il-bankini, b'sajla żammit fakret il-Kunsilliera għandhom jagħtu informazzjoni sħiħa u ċara u appellat lill-Partit Laburista biex ma jużax l-residenti siġġewin bħala ballun. وليتكم